Erika, għandi dan ibni l-Aziz, ħud li ħsiebu, insa li l-ek innifsek u d-dedika ħajtek lilu. Kert, għandi din binti l-Aziza, et nafda fidejk, ħud li ħsieba, insa li l-ek innifsek għax ħati uħsiebek I, u d-dedika ħajtek lilu. Waħna nawgurawlkom illi għaddi zmin, niltaqaw, inħarsu l-ura u tejdu li fader. Tiftakar dik il-ġurnata f'Lulju ta' 2022 kienet ħafna kesħa, tiftakar? Eh? Dakinhar għamilna l-aqwa deċiżjoni ta' ħajjitna. Three.